Fid-diskors tiegħu fil-Parlament waqt it-tieni qari tal-liġi dwar IVF, il-Prim-Ministru spjega l-emendi li qed jitresqu u kif se jitwassaw il-proċeduri li tippermetti x-xjenza biex aktar familji jkollhom ferħ bit-twelid ta' aktar trabi. B'dak imressa sa qabel l-ewwel mitjum ta' gvern li kellu din il-liġi proposta bħala wieda ewlenija se jkun hemm aktar ċikli tal-IVF mingħajr ħlas. Fil-Parlament il-Prim-Ministru sema uħud mill-prinċipji tal-bidliet ewlenin proposti. Qabel xejn se nkunu qegħdin iwassaw l-età ta' dawk li huma eliġibbli biex jgħaddu mill-proċess tal-IVF biex l-ogħla età titla' għal 49 sena. Qegħdin inbidlu wkoll id-definizzjoni ta' ċiklu dan b'mod illi l-emendi l-ġodda se jfissru aktar ċikli mingħajr ħlas. U dawk li diġà użaw it-tliet ċikli issa se jiġu offruti ċiklu ieħor. Se nagħtu opportunità għattini wilt li l-kulħat. Il-Prim-Ministru sema wkoll kif se jiġi faċilitat il-proċess biex aktar embrijuni barra l-pajjiż ikunu jistgħu jinġibu f'Malta, sa żewġ embrijuni kull ċiklu. Il-Prim-Ministru innota kif waħda mill-emendi tindirizza realtà fejn koppji tal-istess sess bdew jitilfu ċans li jkunu donaturi mal-mument li jiżżewġu jew jitlu f'unjoni ċivili. Bidla fil-liġi tinkludi li persuni relatati b'affinità wkoll jistgħu jsiru donaturi. Intqal ukoll li bl-emendi proposti se ssir reviżjoni fl-età massima għal 36 sena neqsin jum minn meta ssir id-donazzjoni u mhux meta tasal f'pajjiżna. Dwar il-PGTM, il-Prim-Ministru saħaq li dan se jsir skont protokoll stabilit u serju biex l-IVF ikun proċess li kemm jista' jkun iġib esperjenza pożittiva. Mhux kull min se jagħmel l-IVF se jkun jista' jagħmel dan it-test. Anzi, fil-maġġoranza mhux se jkun hemm il-ħtieġa jew id-dritt illi tagħmel dan it-test. Iżda se jkunu jistgħu jagħmluh dawk li jafu li jekk ma jagħmluhx minn flok il-ferħ li ġġib magħha tarbija wilt se jiffaċċjaw l-imrar ta' tqala jew twelid li miegħu iġib sofferenzi kbar. Ta' mar serju u rari mingħajr ebda kura għalih, sa ħansitra f'ċerta każi bħal dak li tkellem dwarhom aktar qabel fejn ikollok il-mewt tat-tarbija wara biss ftit xhur mitwelid. Fil-kuntest li kien qed jitkellem il-Prim-Ministru innota dbatijiet u trawmiet li għaddew minnhom persuni li tkellmu dwar l-esperjenza tagħhom bil-proċess tal-IVF, imma saħaq li hemm oħrajn li tkellmu fil-magħluq u għaraf il-ħtieġa li nkunu sensittivi quddiem dawn l-esperjenzi reali. Li semmejt aktar qabel huma esperjenzi reali ta' nies li tkellmu wkoll fil-pubbliku bħalhom iltqajt ma' ħafna oħrajn li kellmuna bejn l-erbaħitan tal-uffiċċju għaliex sallum għadhom ma sabux il-kuraġġ li jitkellmu pubblikament u qasmu magħna l-esperjenzi, l-esperjenzi ta' dbatija illi għaddew minnhom. L-aħħar ħaġa li jridu jisimgħu dawn il-koppji huma dikjarazzjonijiet insensittivi u insensittivi ħafna palma smajna fl-aħħar ġimgħat. Il-Prim-Ministru saħaq li mal-gvern li jmexxi in-nies jafu fejn qegħdin. Dan għall-kuntrarju tal-Oppożizzjoni li l-kap tagħha Bernard Grech qalep il-fatti ta' taħt fuq meta qal li l-Oppożizzjoni vvutat favur l-emendi fil-liġi tal-IVF fl-2018 meta fil-fatt ivvutat kontra. Tama biss illi din id-darba nkunu b'mod differenti minn dakinhar ikunu Parlament maqut. Għalkemm mill-ewwel dikjarazzjonijiet li smajt ġejjin minn naħħa tal-Oppożizzjoni jidher li t-tama tiegħi tama se tibqa'.